L-editorjal ta' The Malta Independent l-erba' filgħodu ddeskriva s-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista bħala disgustanti. Dan għax-xahar wara li Adrian Delija nħatar bħala kap f'elezzjoni hemm numru ta' membri parlamentari li ma jridux jappoġġjawh. Dawn jissejħu cowards. Għaliex skont l-editorjal huma membri parlamentari li jibżgħu jitkellmu u jgħidu li ma jappoġġjawx lil kap pubblikament imma mbagħad jagħmlu dak kollu li jistgħu biex jimminaw kull pass tiegħu. Jinnota wkoll kif isawtuh kontinwament permezz ta' Facebook. The Malta Independent tisħaq li Adrian Delija rebaħ it-tieni round b'52.7%. L-editorjal jgħid li dik hi maġġoranza u trid tkun rispettata anke jekk wieħed jista' jiddibattija. L-editorjal tal-Gazzetta li fl-aħħar elezzjoni appoġġja l-Partit Nazzjonalista jgħid li din mhix tkun rispettata minn numru ta' membri parlamentari li huma parti minn partit li ġġielet għad-demokrazija. Iżid li wieħed jista' ma jaqbilx jew ma jogħġbux il-mod ġdid ta' Delija, iżda m'għandu ebda dritt li jimminaħ la darba kien elett demokratikament. Huwa tal-mistħija li dawn in-nies ma jistgħux jinsew l-ego tagħhom, jiddikjara l-editorjal ta' The Malta Independent f'xi oħra tal-inkwit fl-istamperija u fil-waqt li baqa' janalizza dak li qed iseħħ, inkluż kif Adrian Delija spiċċa ma marx id-dimostrazzjoni ta' nhar il-Ħadd.